Skont l-aħħar sħarriġ tal-Awtorità ta' Xandir, l-istazzjon F Living Channel bil-programm F Living Show huwa l-aktar stazzjon u programm segwit fil-ħin ta' wara l-ofsinhar. Ta' dan ngħidu le grazzi. Skont kif qiegħed jgħid il-Met Office temperatura tista' titla' sa 38 grad Celsius fid-del, ovvjament fix-xemx min jaf kemm tkun. L-inqas il-lejla 25 grad Celsius, ir-raġġi tal-UV huma 10, ir-rih forza 2 għal 3. Is-suġġett li sejjer niddiskuti issa flimkien ma' l-imam tal-Aħmadija Musulmana, l-ħabib tiegħi u tagħkom li hekk Aħmed Għatif, huwa dwar li ħafna drabi iwaħlu fir-reliġjonijiet ta' dak li qiegħed jiġri fid-dinja. Imma dan huwa minnu ħansegwu dan is-servizz illi huwa msejjes fuq il-kitba ta' Għatif stess, jiena nħobb nisma' u naqra ħafna dak li jikteb Għatif. Illum il-ġurnata sirt naf ħafna dwar l-Iżlam, dwar il-kultura Iżlamika li naf żguru li fil-Kuran hemm kelma li hija kruċjali għalija jiena il-paċi, l-imħabba, ir-rispett. Illi aħna wkoll bħala nsara Kattoliċi dawn inħadnuhom. U allura meta nħabtuhom flimkien dawn iż-żewġ reliġjonijiet partikolari, inkluż ħafna oħrajn illi fit-twemmin tagħhom għandhom l-istess, rispett, il-paċi u l-imħabba. U allura tista' tgħid li aħna għandna ħafna komuni. Ħansegwu dan is-servizz u nibdew id-diskussjoni. Jekk tħobb l-artist, mela tħobb l-arti tiegħu. U jekk tħobb lill-ħalliq, mela tħobb il-kreazzjoni tiegħu. Hemm modja waħda li tista' twassalna għas-salvazzjoni u teħlisna minn din id-dinja ta' gwerra u konflitti. U dik hi l-modija ta' Alla Omnipotenti. Meta nanalizzaw l-istat attwali tad-dinja, insibu inċertezza, taqlib, kaos, nuqqas ta' tama, nuqqas ta' paċi, nuqqas ta' direzzjoni. U tellieqa li ma tintemx għalan u skop li mhumiex identifikati. Aħna l-bnedmin ma nafux jew maħniex ċerti jew konvinti bis-sħiħ dwar l-lan tal-ħolqien tal-bnedmin jew dwar l-iskop tal-vjaġġ tagħna li tant sar imaġġel li lanqas biss għandna ftit momenti fejn noqogħdu bil-qiegħda u naħsbu dwar l-iskop ta' l-eżistenza tagħna. Naħseb irridu nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nistaqsu lilna nfusna għaliex u l-fejn sejrin. Aħna tassew konvinti dwar dak li qed nagħmlu. Daw l-isforzi qed isiru produttivi. Ninsabu f'moment kritiku fl-istorja fejn it-tifqija ta' gwerra dinija qed isir aktar u aktar probabbli. Mill-baħar tan-nofsinhar ta' Ċina għal Korea ta' fuq, mill-Iran lejn il-vant nofsani, mir-Russja sal-Ukrajna. Jiġifieri lejn l-atba tal-bibien Ewropej tagħna. Inċidenti żgħar setgħu kkawżaw gwerra daqsix. L-immigrazzjoni tal-massa ħolqot inkwiet li qed jifni lis-soċjetajiet tal-punent li qed tmur għall-għar minndu bdiet il-gwerra fl-Ukrajna. In-numru tal-immigrazzjoni tal-massa qed jiżdied kuljum u qed jiżdied veloċità kbira u brata bla preċedent. Hemm min jitfa' it-tort fuq ir-reliġjon għal dan l-inkwiet u għan-nuqqas ta' paċi, serenità u tranquillità. Minn żmien għal żmien nisimgħu vuċijiet illi kieku ma kienx hemm ir-reliġjon, id-dinja kienet tkun post ħafna ħjar u paċifika. Dan huwa l-każ? Assolutament li le. L-ħtija tan-nuqqas ta' paċi u sigurtà fid-dinja ma tistax tintefa' fuq xi reliġjon partikolari, l-Iżlam u lanqas twemmin ieħor. X'aktar illi hemm għadd kwistjonijiet ekonomiċi, ġeopolitiċi, soċjali u l-politika egoista li kollha qed jikkontribwixxu biex ma tiġix stabilita l-paċi dejjiema fid-dinja. Thank you.
Merħba u slim għalik, ħabib tiegħi. Grazzi ħafna, insellim lek u l-telespettatori kollha tagħna ta' l-istazzjon F-Living u dawk kollha li qed jaraw dan it-television u issa u anke bil-lejl. Insellim lil kulħadd u rrid biex ngħid li f'dan dawn il-ġranet tas-sajf, ġranet żbieħ għalija jien jogħġobni ħafna jsajf. Allura importanti li ngawdu dawn iż-żminijiet u naqdu żmien mal-familji tagħna, mal-ħabib, mal-araba, mal-komunità u mas-soċjetà sabiex flimkien naqsmu dawn il-mumenti tal-fer flimkien ukoll. Attiv. Hemmhekk għandna servizz interessanti ħafna u min irid jifhem il-messaġġ kien ċar ħafna dwar li dak li jiġri madwarna u qed ngħid madwarna għax aħna parti mid-dinja anki wkoll għalkemm aħna pajjiż żgħir. Iwaħlu ħafna drabi minħabba r-reliġjonijiet u donnu din hija waħda minn dawk it-tarki l-iskużi ta' dak li jkun qiegħed jiġri b'mod politiku tista' tgħid. Għaliex il-politika tista' tagħmel il-ġid biha jew tista' tagħmel id-deni biha, tista' tagħmel in-nies ferħan u tagħmel in-nies imdejqin. Tista' tejjeb lejxin ta' dak li jkun u tista' tara lejxin ta' dak li jkun. Imma biex nġibu skuża nużaw ir-reliġjon hux. Ekku, Karl, dan is-servizz għax kif qed dak għall-artik wieħed mill-artikli tiegħi, imma meta tisma' għax kitibt b'idejja, imma illum meta qed kont nisma' f'din il-paċ li għandna fil-istudju tiegħek, kont niżen kull kelma li kemm dak li ktibt, ħafna drabi jien nemmen li l-artikli tiegħi joħorġu minn qalbi. Għax ma niktibx bħala artiklu biss, imma naf x'qed nikteb u għal xiex. Dawn qed nikteb minħabba l-imħabba tal-umanità u l-imħabba tal-ħalliq tagħna. U kif hemm kien hemm fil-servizz ukoll li ma jistax ikun li tħobb l-artist u ma tħobbx l-arti tiegħu, jew viċi versa. Tħobb l-arti imma ma tħobbx l-artist. Jiġifieri alla huwa l-artist tagħna. Aħna l-arti tal-mulej. Allura jekk aħna ngħidu li nħobbu li l-mulej huwa importanti li nħobbu l-artist l-arti tiegħu wkoll li huwa l-ħolqin lill-ħolqin tal-mulej. Allura dawn naħseb żewġ imħabbit jimxu parallel ma' xulxin. U llum illum kont nitkellem ma' xi ħadd u qal kienet infirmiera fil-isptar u qalet li jien dejjem nemmen fuq Alla u qalet li kemm id-dinja tinbidel. Qalet li jekk il-bniedem jżomm xi ħaġa f'moħħu li għada jew pitada se jmut, se jħalli din id-dinja. Allura għandu biex jieħu kull pass b'mod din jittuż b'mod tajjeb. U għalet din il-firmira li naħseb li d-dinja jew l-bnedmin ma jasbux jew ma jemnux li għada jew petada qed se jmutu. Allura qed jagħmlu dak li jiġi f'moħħhom kollox tajjeb jew ħażin. Għax jekk m'hemmx iżami, jekk m'hemmx se jkun il-jum il-ħa, allura il-bniedem irid biex jagħmel dak li irid. Mingħajr jekk ma jafx li hemm se jkunu konsegwenzi tal-kull qatt jew azzjoni tiegħu jew tagħha. Allura inġibu skuża bir-reliġjon, speċjalment ċertu potenzi u ċertu mexxejja fid-dinja u ċertu pajjiżi. Mentri mbagħad inkunu qegħdin nagħmlu kontra dak it-twemmin ta' dak ir-reliġjon, illa għaliex dak li qed tgħid inti huwa minnu li jekk inti ma tammirax l-arti tal-ħalliq, ejna jduha kif jien naħseb li issa min jemmen mod u min jemmen mod ieħor jemmen li il-ħolqien xi ħadd tagħmlu. U irridu nkunu onesti li ħafna drabi nsaqsu għadi imma kif din u kif komem u fl-aħħar nispiċċaw li jisma' ngħidu m'għandniex tweġiba liha. Għaliex? Għaliex tant kemm l-artist kien tajjeb illi
diffiċli ħafna biex jgħidlek kif għamilha dik l-arti. U dan qed nirreferi għal ħallieq, għal Alla, għal Mulej, se jaħlu li trid. Iżda ħafna drabi ninħbew wara r-reliġjon u ngħidu għaliex ir-reliġjon tagħna huwa dan u allura għandna nagħmlu hekk u għandna nimxu hekk. Jien naf pereżempju ejja nsemmu l-Korea. In-Nord Korea pereżempju la tista' ddaħħa l-Bibja, la tista' ddaħħa pereżempju il-Koran, reliġjon ma jeżistix imma qiegħed isti reliġjon tal-mexxej tagħhom, tar-re tagħhom jew x'inhu, tad-dittatur tagħhom, di familja, armamenti fuq armamenti, imma li huwa tajjeb da, u forsi wkoll qiegħed jaħseb illi ma ħajmut qatt. Ekku, dawk li jitkellmu kontra reliġjon, jien ngħid li reliġjon hija dover jew responsabilità morali fuq spallejna. Jekk m'hemmx Alla, jien dejjem ngħid jekk m'hemmx Alla m'hemmx paċi, jekk m'hemmx Alla m'hemmx toleranza, m'hemmx l-armonija, m'hemmx l-imħabba, għaj dawn ma kollha il-muraqda l-values jiġu minħalli, mir-reliġjon. Allura kif nistgħu nieħdu narmiu ir-reliġjon minn ħajjitna? Ma jistax ikun għax jekk nagħti eżempju li jekk tifel student imur l-iskola u jaf li ma jkunux eżami, ma jkunux il-reward jekk jagħmel tajjeb jew ħażin, għax m'hemmx eżami. Allura ħadma jistudja sew. Imma jekk student imur u jaf li jekk studja sew, se ikun hemm premju li se jkollu pożizzjoni tajba fil-eżami. U anke fil-ħajja tiegħu. Inti qed tgħid li m'aħniex nemmnu illi għadha pita dan iġu premjati jekk nagħmlu sewwa? Iva, jekk nafu din, jekk ma nemmnux fi Alla, jekk ma nemmnux fir-reliġjon, allura il-bniedem jista' jagħmel xi jrid. Jekk m'hemmx konsegwenzi, allura għalhekk huwa importanti. Għalhekk huwa importanti li nemmnu fir-reliġjon, li nemmnu fil-Alla u nafu li dak kollox li nagħmlu hemm se jkun konsegwenzi tajba jew ħażina skont il-emejl tagħna. Imma nafu dan kollu u n-nies intelligenti jafu dan kollu u xorta jagħmlu l-ħażin. Dak għax il-bniedem darba in-nies kienu madwar il-qaddis profeta Muhammad u għallu li meta aħna miegħek dejjem naħsubu mod ġenwin, dejjem iridu biex nimxu fut-tajjeb. Imma meta inħallu xi drabi aħna bħala bnedmin ninsew affarijiet li huma għandna biex nagħmlu, x'nagħmlu? Kif nistgħu nibqgħu fut-tajjeb? Għalli dik hija n-natura tal-bniedem. Meta jmorru l-bod, xi drabi ninsju. Imma iżbal, jekk niżbaljaw mhuwiex xi ħaġa gravissima quddiem il-Mulej, imma jekk nibqgħu niżbaljaw, jekk nibqgħu nagħmlu ħażin, jekk nibqgħu nagħmlu d-dnub, din hija xi ħaġa gravissima. Għax kull bniedem dik hija natura f'tagħna. Li niżbaljaw, ninsew dak li għandna biex nagħmlu, xi drabi nagħmlu minħabba s-soċjetà, minħabba l-atmosfera, l-ambjent. Donnu l-bniedem misu ma tgħallimx qattiv. Jekk imorru lura jien naf 2000 sena ilu jew iżjed, naraw popli li kienu jiġġieldu bejniethom daw jien naf hemm l-istorja ta' Mosè pereżempju, daw ħarbu u ġi attakkhom u oħrajn u nibqgħu għaddejjin seklu wara l-ieħor. Qegħdin fl-2021 gwerra faqqat li taxxur ilhom, gwerra oħrajn ilhom għaddejjin fis-Sirja u da donnu isu isir ħafna paroli biex speċi nissimpatizzaw, ħloqna ħafna sensjonijiet, speċjalment fl-Unjoni Ewropea da riċenti, anki wkoll fuq il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna, min qed ibati żgħir ħafna drabi l-oli tal-prezzijiet, taħwit li hawn Ewropej fil-preżenti, jekk mhux dinji. Modri, x'irrid ngħid, ma tgħallimx il-poplu, il-bniedem ma tgħallimx, il-kilba ma tgħallimx, il-poter tiegħu illi kif qed tgħid inda, għaddejna minn pandemija, virus joqtlok. U xorta ma tgħallimx.
Iva, alek dhejem jenë din fatis të fudani sujet, li jek l-bnidem jemen fë Allah, u jaf li kull aksioni të jau jo taha anda konsekvenci. Allura dhejem namlu dakli namlu, bë al, bë motaje, niznu dakli najdu, niznu dakli niktbu, dakli namlu. Ima jek memsh konsekvenci. Allura min, se jihu dan el parir, jek nafu, li jek il bnidem isu fi velocita gbira em jista ikun l'incident. Allura kul haste izom din fu mohu li andu bish isu bu mod tajem. Allura jek jaf nafu li ma jista qisir incident. Allura kul haste isu ki firid bi velocita gbira. Allura jeta nafu li em sa ikun konsekvensi. Jek nemnu fil mulej, jek dinja tresa arib il mulej, jen nissugura lil kulhad, li jek illum abel ada, nibdeo nemnu fu Allah, uni pratikaw it-talim tijaw, allura dinja se tinbidel. Dinja se tinbidel. Ax emsa ikun il-piz morali fu spallejna. Meta kont ġej għawnek fil-studio, kont nasib li minħabba il-ċirkustanzi madwarna hemm nafu li kull pajjiż għandu xi kultura, kull pajjiż għandu l-lingwa tiegħu, kull nazzjon għandhom lingwa jew kultura jew affarijiet li huma identità tagħhom. Imma jien ngħid li hemm lingwa li hija komuni bejn in-nazzjonijiet kollha, bejn il-pajjiżi kollha. Naseb għanna biex nitalmu u din il-lingwa għanda biex malma fu kull post, fu post ta' xor, fil-iskejjel, fil-postiħi ta' tal, fil-moskej, fil-churches, fil-knejjes, fu kull post. U naf, u taf, Karl, xil-lingwa għedin referi jena? Dinja nemmen lil-lingwa tal-ħanina, lingwa tal-imħabba, lingwa tal-kompassjoni, lingwa tal-solidarjetà, lingwa tal-rispett, lingwa tal-dinjetà, lingwa tal-drittijiet għal-ħaddieħor, lingwa li, lingwa tal-toleranza, tal-armonija, tal-imħabba. Jekk nitalmu illum din il-lingwa, u din il-lingwa ma nistgħux nitalmu mingħajr Allah, jekk m'hemmx Allah, din il-lingwa għall-bniedem ma jistax jitalem din il-lingwa. Allura biex ninbidlu din id-dinja ir-rata maġla li qed imorru lejn l-ar. Huwa importanti li nitalmu lingwa tal-ħanina u tal-imħabba. U dan jista' jsir biss meta nemnu fuq Alla, meta nemnu fil-ħalli, meta nemnu fl-artist ta' din id-dinja. U jekk ma nagħtux każ li din din il-lingwa ju dan is-suġġett, allura d-dinja qed tmur l-ar u l-ar kull jum, kull pass qed dinja tmur lejn l-ar. Anke kif semmejt wara anke pandemija. Tallimna xi ħaġa imma għall-mumenti għall-ġranet ftit ġranet biss. Imma illum id-dinja insit dak kollox li tallimna. Imma all right. Huwa minnu dak li qed tgħid, huwa sabiħ dak li qed tgħid. Pero ħafna nies qegħdin il-bot minn dan li qed tgħid. Insa l-mexxejja jew ċertu pajjiżi. Imma hawn nies li huma l-bot li ma jinteressomx mir-reliġjon. Imma Karl, qas jafu r-reliġjon. Din il-ġirja, din il-mixja għandha tkun parti ta' kull bniedem individwalment. Għax jekk jiena ma jrix biex inkun aħjar, il-qada tiegħi ma tkunx aħjar mill-lum. Allura dan huwa t-tor tiegħi mhux tal-gwern, mhux tar-reliġjon, mhux tal-mexxejja. Għax il-ġirja Alla jgħid fil-Kurani m'għandex, il-bniedem għandu biex jibda din il-ġirja. Anke jekk aħna jridu, pereżempju, hemm tazza, hemm l-ilma, imma jekk irid biex nixrob għandi biex nersa l-ilma ħaddej xuftejja. Jekk ma nagħmilx, l-ilma ma taselx għad xuftejja. Allura għandi biex nagħmel xi ħaġa, għandi biex nagħmel nipprova nagħmel sforz.
jekk aħna jridu biex nafu jew nemnu li insibu l-mulej, allura l-ġirja għadha tkun tibda minna. Għaw ċertu pajjiżi huma medda fis-sens illi jekk inti tmur fit-triq u twassal il-kelma tal-la tista' tiġi arrestat. Ħanolik xi ħaġa li ntqajt magħha l-bieraħ din. L-Irlanda, Dublin da għaldili pajjiż Ewropej. Daw naraw ħafna minnhom anki hawn Malta li jaqbdu speaker u jxerdu l-kelma. Dan il-każ ixerdu l-kelma ta' Kristu. Ejja naraw daqsxejn ix-ġara waqt dan il-filmat għati. Voldili dan qed ixandar il-kelma ta' Alla, issa Kristjan, Iżlamiku u x'inhu. Naraw daqsxejn ix-ġara. But have everlasting life. What a friend we have in Jesus. What an amazing grace God has given to us today in the person of the Lord Jesus Christ. Sorry, what reason? Why is this girl under arrest? We're preaching the gospel of Jesus Christ. This is disgraceful. This woman's being arrested for what reason? For preaching about Jesus Christ? Didn't ask for money. Hold on a second, what's going on here? Article 9, 10, and 11 of the European Human Convention on Human Rights. We have the right to freedom of expression and religion. What about the Constitution of the Irish State? The Constitution of the Irish State states that Jesus Christ is the ultimate authority. The Constitution of the Irish State is founded on the Christian Gospel and the Christian Bible. What on earth is going on in Ireland today? What has happened? My goodness, has anyone just witnessed this? We have been arrested by the guards for preaching the gospel in Ireland, a country that used to be called the land of saints and scholars, that celebrates St. Patrick, one of the greatest Christian missionaries that ever lived. What the heck is going on in Ireland? Friends, today what's going on is a concentrated effort against Christians and against the gospel. Anyone who stands for Jesus Christ, anyone who stands for the morality of the Bible, is being arrested. Where they arrest them? I don't know. Li ma nistax nifhem u wkoll diri li qegħdin naraw hawnhekk filmat f'pajjiż illi huwa meqjus bħala Kattoliku f'dan il-każ, wkoll diri seta' ma kienx. Ma dan ma kien qiegħed jagħmel xejn għajr illi jikkwota l-Bibja u xerret il-kelma ta' Alla. F'dan il-każ ta' Ġesu Kristu. Dawn huma xeni li qegħdin naraw li seħħu fl-Ewropa. Il-biraħ battu l-xi nies u għatlu huma xokkanti. Imma Karl, jiena għax ma nafx l-istorja kollha. Għana biex naraw li jekk hija minħabba li xandru l-kelma ta' Ġesu jew hemm xi jkun bżonn biex meta xi ħadd joħroġ hemm bżonn permess għax għana anke f'Malta, għana per eżempju jekk irid biex nagħmel xi ħaġa, per eżempju xi ħadd imur biex jagħmel xi ħaġa fil-belt, għandu bżonn permess. Ma nafx jekk affarijiet isiru minħabba il-permess jew dawk l-affarijiet jew minħabba l-kelma. Imma li ejn ngħidu hekk, għamel każ dawn ma kellhomx permess. X'permess irid ikollok biex wassal il-kelma tagħha? Le għax minħabba qed jużaw pubbliku. Ejja naqbel miegħek. Imma il-kelma, il-punt ieħor li inti ħaniċċensuraw lin-nies iwasslu l-kelma tagħha, issa ħanerġa' ngħid u fejn hu. Issa jekk hemmx permess jew m'hemmx permess u ejja dan mhux qiegħed nastoka l-attrijeq. Ipprova jfem il-punt, ta' mhux qed nostoka l-attri għamel każ li m'hemmx permess biex jien nagħmel entertainment fajt żewġ nies jisfnu pereżempju jew xi ħaġa. Ma da qiegħed inti tippriċja l-kelma tagħha. Imma bħala kelma jekk hija minħabba l-kelma. Żgur dan m'għandux ikun biex jagħmlu hekk. Għax kull meta aħna nistgħu nitkellmu dak li nemmnu fil-politika, jew in science, jew l-ekonomija.
Jekk nistgħu nitkellmu dak, allura r-reliġjon. Il-kelma tal-li tiġi medda. Allura lekk qed ngħidlek jien mela meta naraw dawn l-affarijiet fuq il-mezzi soċjali, ma jkomplux inaqsu il-kredibilità jew ir-rieda li jinnersaq aktar lejn il-kelma tal-la. Dak għandu jkun permessibbli. U jekk jiena ma nersaqx lejn il-kelma tal-la, kif ħa nipprattika dik il-lingwa komuni li għadek kif għadbija inti? Iwa, għanna jien nemmen li reliġjon kull bnidem, ta' kwalunkwe pajjiż, ta' kwalunkwe razza għandu dritt biex jemmen, jipratika u jipritika u jixxandar il-kelma ta' Alla, il-reliġjon, il-messaġġ li u jemmen u jaħseb u għattajjeb għalih. U ħadma għandu naħseb dak li huwa projbit il-violenza biss. Imma jekk ngħidu dak li nemmnu b'mod tajjeb, b'mod toleranti, b'mod ġenwin, allura naħseb ħadma għandu dritt jew biex jgħid jew jipponi fuq dawk li qed jippritikaw jew jxandru il-messaġġ tal li jemmnu fih. Naħseb din libertà ta' reliġjon, l-Islam bħala reliġjon jemmen fil-libertà sħiħa ta' reliġjon. Għalhekk Alla jgħid fil-Kuran imqaddes la ikraha fid-din. Jiġifieri m'għandux ikun l-ebda sfursar fir-reliġjon. U kull bniedem għandu dritt jemmen, jipratika, jipritika u jxandar ir-reliġjon il-messaġġ li jemmen fih u. Dejjem insemmija u nixtieq terġa' semmija għaliex dan huwa punt kruċjali. Meta Muhammed kien stieden nies Kattoliċi fil-moskeja tiegħu u dawn in-nies iridu wasal il-ħin għat-talb u qalulu lil Muhammed isma' issa ħajkonna mmorru għax aħna ħajkonna mmorru bżonn nitolbu għallhom fejn sejrin, għallhom din hija d-dar tagħna nitilqu aħna idħlu intom u tolbu. Dak huwa eżempju sabiħ. Eżempju sabiħ, iva. U dik baqgħet f'moħħi jiena. Komunità Aħmadija aħna wkoll nagħmlu programmi interfaith dialogue. Nagħmlu ħafna fuq interfaith dialogue, interfaith prayers. Fejn nistiednu in-nies ta' twemm indifferenti flimkien niddiskutu xi suġġett partikolari sabiex kulħadd jista' jgħid dak li jemmen fih hu. Mingħajr ebda biex nipponu jew nerfgħu subajn lil ħadd ieħor. Jien nemmen pereżempju fil-mulej. Kif nemmen jien? Għandi biex nitkellem b'mod skont it-tagħlim Iżlamiku, xi ħadd skont it-tagħlim tal-Nisrani, xi ħadd minn Ludi, xi ħadd minn Hindu. Flimkien aħna dejjem nippromovu id-dialogu bejn ir-reliġjonijiet differenti sabiex flimkien inkattru dik il-lingwa waħda. Lingwa waħda. Dik il-lingwa waħda. Il-ġid għal soċjetà sħiħa. Mhux dinki. Jekk ikun hemm din il-lingwa waħda bejnietna lkoll, il-ħajja tkun aħjar. Ma jekk noqogħdu niġu ċensurati biex inwasslu l-kelma ta' Alla, għax jekk kif qalatif, jekk inti l-bot minn Alla ma tistaqgħu titgħallem din il-lingwa. U anke minħabba sorry il-ħumani prit. Di censura, di censorship m'għandux ikun, għax dan ifisser li xi ħadd qed irid biex jipponi. Ħallu n-nies. M'għandix biex niddubjetaw l-intelligenza tal-bnedmin. Eżatt. Ħallu jismaw, ħallu jitkellmu imbagħad huma jiżnu. Kieku hija tix għandar xi ħaġa provokattiva ta' mibeda, ovvja. Ovvja. Ovvja, anzi, ovvja. Ma jekk inti qed tixxandar il-kelma ta' Alla bil-mod tiegħek, bir-reliġjon tiegħek, jiena naħseb li m'għandekx tiġi ċensurat. Żguri le. Wis iżet arrestat naħseb. Ħallew. Hello. Nsellem li jekkal u s-senjur li jemmijak. Jena, raj dak il-film li jorekkal, jena ma nemmix li dak il-bniedem għandu jġi arrestat. Għandu jġi warnijat biex dal-boħra ma jemmix. Għax jġi arrestat. Pero nishtiq najt li s-senjur. Li mit inti, tmur pajjiż, inti d-dettaru, hekk għal dak il-pajjiż. Inti qed tipprovaw inkom, iġibu l-reġjun tagħkom fejn tmorru kullum kien. U ta'kom bissu wa tajjeb. U dan huwa ħażin anka inti preżentazzjoni tiegħek u rispett lejk. Inti ġejt Malta. Ma
għandek għalfej tuża dak il-beretta li għandek u dak għalix ma tkunx bħalna, id-dawara bħalna. Inti komankom il-moskeja fejn titolbu l-knisja. Tkullu musta titolbu fit-toroq, tagħrif sena ilu, aħna għandna l-knisja tagħna nitolbu fil-knisja. Ma tistgħux timmodernaw għaż-żminijiet tal-lum. Dak żminijiet antik iżbiċċaw. Inkom tidu tkunu bħalna għal ġejtu pajjiżna hawnhekk. Thank you. Ok, hawnhekk għandna daqsxejn tal-konfużjoni naħseb. Bħalna bħal min? Għaliex għandna Maltin li huma Musulmani, għandna Maltin li huma Buddisti, għandna Maltin li huma jippratikaw reliġjonijiet differenti. Mela dik l-ewwel waħda, aħna l-Maltin imħaltin u għandna Maltin illi għandhom ir-reliġjonijiet differenti, mhux reliġjon Kattoliku Nisrani. Issa aħna hekk konna qegħdin ngħidu. Il-lingwa tal-Alla x'inhi? L-imħabba, il-paċi u ħafna kliem bħal dawn ja ħassa mhux qogħdin nirrepetuh. Jekk ħanamlu dit-distinzjoni aħna u intom ġewwa l-ewwel żball, mela allura ma nafux il-kelma tal-Alla x'inhi. L-inklużjoni xi tfisser? L-inklużjoni jfisser illi dak li hu tiegħek huwa ta' ħadd ieħor ukoll. Dak li jista' jiġri lilek, lili jista' jiġri lil kulħadd. Issa jekk ħanoqogħdu bil-mentalità int u jien, jew intom u aħna, ġa qegħdin fuq it-trakka l-ħażina fl-opinjoni tiegħi tajjeb. Ħaj kelma kattif ta'. Imma kombinazzjoni kont qed nitkellem ma' Atif. Għatlu kemm inti lbes faqa llum, għatlu naf kemm inti komdu, għalli ħafna ta', għalli għax dan drab partikolari l-kotin, kulħadd jaf li l-kotin huwa ideali biex inti tilbsu f'daw l-ġranet sħan tas-sajf. Fil-Pakistan it-temperatura bħallum tkun xi 46, 47, 48, issa timmaġinaw xi sħana, muċertu postijiet u mhux attrezzati bħalna bl-arja kondizzjonata. U allura dak it-tip ta' drab huwa ideali. U saqsejtu għatlu li jħossni komdu, aċċettat taħi inti tilbes kif tixtieq u kif jogħġbok, jiena lija ma nsib l-ebda oġġezzjoni. Ekku, Karl, level net dan aħna ma nipponux dak li nemnu fuq ħadd. Level ħaġa. It-tieni, il-libsa anke f'Malta, per eżempju, assessin jilbsu mod differenti minn il-pubbliku. Allura huma mhuwiex Maltin jekk jilbsu dak il-trab is-swed u anke jibbojod. Allura jiridu. Jibsu li jiridu. Mela, libsa naħseb jien nemmen il-libsa għandha tkun moderata din jituża. Jien ma nilbis xi ħaġa li hija it's not according to the dignity of human being. Għax jekk nilbes żgħar wis, allura dan jista' jipponi li dak mhux tajjeb jista' jgħid, imma jien nilbes sħiħ. Allura m'għandux ikun problema. Għax din jekk xi ħadd jekk. Kieku libex xi ħaġa provokattiva, ngħidlek paċenzja. Dak il-libes il-the cab, dak huwa wkoll is-sinjal ta' rispett. Ta' rispett. Għandek rispett lejja u lejt telespettaturi. Saqsejtu tajjin għallum, kumma rispett. Kont naf, imma ġa saqsejtu qabel il-program. Dawn huma messaġġi pozittivi li qed meta nemmnu. Għax jekk ngħidu aħna u intom. Diġà hemm qasmiet ħafna fid-dinja. X'differenza ħadd għamel? Ejju nkunu aħna biss, mhux aħna. Fil-ħajja tagħna x'differenza ħadd għamel? Pereżempju, dan l-argument u da s-sinjur joġobli meta jikkummenta li x'jaqla ħafna kontroversji fis-sens illi ħafna drabi jkun dak li jaħsbu ħafna nies oħra ta' wordiri. Imma x'differenza ħadd għamilek fil-ħajja? Għax libes hekk jew għax imur il-moskeja, imur fejn irid. Jekk tixti tmur il-moskeja, jekk inti Malti u titmur il-moskeja, welka mur. Fadri hija nesta' jien hekk naqbad nitlaq il-moskeja, x'għad ħaj kaċċini mill-moskeja? X'għad ħaj li tlaq il-baraj, żgur żgur li. Inti ħadd tmur il-knisja taraħ il-ġdid taw, x'għad ħaj li tlaq il-bara? Żgur li le. Fimt ma. U aħna anke mhux hawnhekk dak li nitkellem. Anke fil-Pakistan, jew fejn jien imur, jien dejjem nippritika l-libertà ta' reliġjon għal kulħadd.
per eżempju fil-Pakistan, hemm komunità nisranija. Allura ma nitkellimx fid-drittijiet tagħhom, nitkellem. Il-komunità tagħna qed nieħu ħsiebhom għax ngħidu li anke fil-Pakistan dan l-aħħar xi snin ilu hemm kien mara li kellha minħabba l-blasfemija kien hemm fil-ħabs u jien ktibt ħafna li dik il-mara għandha biex tinħeles minn din arrestat minn il-ħabs. Jiġifieri jien bħala persuna Musulmana jien kont nitkellem għalija għal dik il-mara sabiex toħroġ mill-ħabs għax din hija kontra r-rida tal-bniedem, kontra r-rida tal-mulej li taq il-libertà saħiħa lill-bniedem u l-gvern Pakistan kien għamel arrest tagħha u din baqgħet fil-ħabs għal kważi 5-6-7 snin. Jien kont nitkellem fu favur dik il-mara nisranija. Dan raġel jekk naħseb. Inti kont titkellem favur l-umanità, favur il-bniedem. Dawn il-valuri li qegħdin nitkellmu fuhom. Għal naħseb din raġel persuna għandi kull rispett lejh, possibbli ma jaf eżatt il-filosofija tal-komunità Aħmadija Musulmana. Aħna l-Musulmani li nemnu fil-paċi, fil-libertà saħiħa tal-bniedem, fil-libertà saħiħa tal-reliġjon, fil-libertà saħiħa tal-espressjoni. Allura aħna ma nipponux it-tagħlim jew dak li nemnu f'ħadd u kull meta insibu xi ħaġa tajba għax il-Ħadiż Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li kull fejn issib xi ħaġa tal-ġid xi ħaġa tajba, allura għandek tieħdu mill-level. Anke fi din meta noqgħod ngħix f'Malta. Hemm ħafna affarijiet li tgħallimt minn kultura Maltija, minn nies Maltin. Tuħux kollox hemma mill-kultura tagħna. Għandi biex inkun nażel. Le għażel. Għax għandna affarijiet mhumiex tajbin. Jiġifieri. Dak huwa l-ħalla tagħna l-laqgħa. Li nidaw ħafna pereżempju. Nidaw ħafna. Nieħdu jtajjeb imma kif jgħidu. Ngħidu n-nies. Nasa dil persuna u koll jgħid li dik kif ngħidu meta when you are in Rome, do as Romans do. Nasib din hija mhijiex għandha assolutament nippratikaw li nagħmlu kollox kif in-nies. Ħanilek ja, ħanżidu tajjeb imma u naqsmu dak li tajjeb. Ħanżidlek biċċa, meta tkun Ruma għamel bħal Rumani, jew qed jgħid is-Sinjur biex niftehmu. Ma sakemm inti tkun qiegħed tagħti dak li hu ta' Ċesare lil Ċesare u dak li hu ta' Alla tagħtih lil Alla m'għandekx għalfejn. Mela. Dikki. Vol diri dija kwotazzjoni oħra. Jiena naħseb illi qatt fadal żmien biex nipprova nifhmu illi taħt kull ġilda hemm l-istess dem li huwa aħmar ta' kulħadd. Qatt fadal żmien biex nifhmu illi kulħadd għandu qalb, għandu moħħ biex iħossu biex jaħseb. Imma li fl-aħħar mill-aħħar aħna kollha l-istess. U riedna l-pandemija ma għadix tajt għax dak mill-Pakistan ma qabditux. Imma dak Malta qabditu il-COVID. U riedna di li kulħadd huwa l-istess, kulħadd huwa f'baħar wieħed. Imma aħna il-gwerra, il-famuża skuża, jew parti mill-iskuża tal-għoli tal-ħajja, mhux Malta, d-dinja qed intlaqat mill-għoli fil-prezzijiet, għan użaw il-kelma ħjarek, mill-għoli fil-prezzijiet. Ġiri, xirrit najt. Ma nafx. Imma naħseb illi naslu u bizmien il-kultura timbidel u l-ħsibijiet jimbidlu. Iftaħ il-bib, ħalli meta tiftaħ il-bib tilqa' fiħdanek nies u meta tnajd il-bib tiftaħ qalbek ta' fuq diri. Il-bira kont qed nitkellem ma' xi ħadd partikolari. Impressjonani id-diskors illi qalli għaliex saqsejt mistoqsija għatlum li kieku jkollok żewġ titfal u jiġi iljun kbir monstru u jgħidlek għażel wieħed minnhom. Inti l-min tażel il-wan jottu u dil persuna għalli le ta' ma nagħtel ħadd ngħid li l-iljun jikollhom it-tnejn li huma. Jolili, bħala il-ġenitur.
terġa' tajt għalli l-option kienet li nitnażel bej da u da. Diffiċli. Aħjar xejn, aħjar fim milli jien inħossni gilti illi jien nażilt u din l-istess ħaġa. Wal diri aħna ma nistgħux nażlu fil-ħajja għax aħna kollha l-istess. L-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek ħabib tiegħi. Xi ħaġa żgħira dak li għax jien ma nemmix tfil din il-frażi li when you are Rome, do as Romans do. Iva, kull meta jsifru, iva, dak tajjeb ta' dik is-soċjetà huwa importanti li nieħdu imma mhux kollox għal kulħadd. Jekk nagħmlu hekk, allura diversità tad-dinja ma tiżistix allura. Għax jekk kulħadd jaħseb, jagħmel, jippratika u jitkellem bl-istess mod, bl-istess linja, allura fejn nitkellmu u għal xiex nitkellmu għad-diversità. Jien ukoll ngħid li ħafna drabi dawn is-suġġetti, we have to put ourselves into others' shoes. Per eżempju, jekk il-nies ta' Pakistan jasbu li l-Pakistan huwa pajjiż, jew per eżempju Sirja, jew il-Libja, kwalunkwe pajjiż fejn hemm maġġoranza tal-Musulmani li jasbu li n-nies ta' tuhem minn oħra m'għandhom biex jippratikaw ir-reliġjon tagħhom imma skont il-Musulmani. Allura, kif se jħossu huma? Mhux l-istess? Allura dan naħseb għandna biex noħorġu minn dik il-xibka jew din dan il-flok li ngħidu ħad noħorġu kif sewa qed tkarl int li niftu qalbna, niftu darna u nitkellmu u nagħmlu li d-dinja hija kollox aħna mhux jien u int. Dik il-ġlida il-bnedmin l-umanità qed sofri minn iluf ta' snin. Ejju, illum għana l-liberta, illum għana nifmu ħafna affarijiet, ħafna aħjar minn nies tal-passat. Għalhekk inħallu din jien u int imma jinsiru aħwa. Insiru bnedmin li huma l-istess li huma il-ħolqin tal-istess Alla. Allura fl-imkien bħala aħwa jekk nagħmlu hekk naħsa ninbidlu id-dinja tal-lum, għalhekk il-motto tal-komunità dejjem jrid biex nsemmi li mħabba għal kulħadd u mibieda għal ħadd. Ma nistgħux nimxu l qudiem sakemm inħobbu lil kulħadd u ma nurux il-mibeda, ħdura lil ħadd, għax kulħadd huwa l-bniedem bl-istess sentimenti, bl-istess aqal, bl-istess dem fi vini tiegħu, allura għalxiex inġildu. Ejju, inkunu l-umanità waħda, nitalmu lingwa. Lingwa waħda hija lingwa tal-imħabba, lingwa tal-ħnina, lingwa tal-rispett u nemnu fil-mulej li huwa ħalli wieħed għal kulħadd. Nemnu fih u nemnu fil-umanità tiegħu sabiex flimkien nibnu id-dinja aħjar għalina u għal ulidna. U għal ulidna. Proset, hej. Grazzi. X-konklużjoni dik, sabiħa mens u bqajjeb dik il-libsa x'għax bitni. Ġieli tiġi b'libsoħra nek dik iċ-ċelesti sabiħa. Grazzi lill-Atif li hekk Aħmed Atif illi huwa l-imam tal-Aħmadija Musulmana f'pajjiżna. Jiena kolli ngħid illi f'Atif sibt ħija, mhux ħabib ħija. Bl-imħabba u r-rispett li għandu lejja u lejja l-familja, lejn it-telespettaturi l-dan l-istazzjon, lejn il-karità kbira li jagħmel ma' ħafna qdiet. Atif jagħmel ħafna karità flimkien mal-Aħmadija Musulmana f'pajjiżna, diversi attivitajiet matul is-sena. Għandu ċertu kwalitajiet tajbin li hija lejra ta' ħafna nies li jisabtu fuq sidirhom li jgħidu li huma paċi m'Alla. Grazzi li kontu magħna bqgħu magħna, nkunu magħkom dalwaqt ma' Marija Formosa. Il-mara ta' Bjorn ħatkellimna fuq il-programm li se jibda jixxandar propju nar il-ħamis fis-seba' ta' fil-għaxija, is-sibt ħajkun ukoll fil-ħamsa ta' waqt nofsinhar u l-ħadd fl-erba u nofs ta' waqt nofsinhar dawk li jsegwulna fil-għodu anke l-ġimgħa fl-10 ta' fil-għodu. Il-programm jismu Marelli. Interessanti li ħawaslulkom din l-informazzjoni wara jingħaqad magħna Dr. Melkin Polaġus Galli nitkellmu dwar l-ADHD u llum ħajingħaqad magħna id-deputat
nazjonalista li huwa deputy speaker u anki wkoll kellima l-oppożizzjoni f'isem il-politika soċjali l-Onorevoli David Agius fosthom oħrajn ħan nitkellmu dwar l-għoli tal-ħajja u ħafna temi oħrajn politiċi bqgħu magħna. Skont l-aħħar sħarriġ tal-Awtorità ta' Xandir, l-istazzjon F Living Channel bil-programm F Living Show huwa l-aktar stazzjon u programm segwit fil-ħin ta' wara l-ofsinhar. Ta' dan, ngħidu le grazzi.